Il-Belt Valletta tħejja l-żewġ avvenimenti kulturali kbar, il-Valletta Green Festival 2026 u l-20 tal-Maltin. Din is-sena l-Valletta Green Festival se jkun ikbar milli qatt kien mindu beda jiġi organizzat mill-2014. L-attrazzjoni ġdida għal dan il-festival se tkun installazzjoni kbira tal-fjuri fid-daħla tal-Belt Valletta quddiem il-Parlament. Din l-installazzjoni ġiet fdata f'idejn 3 artisti, Henry Gallia, Ryan Pillow u Jason Zerafa, wara s-suċċess tal-installazzjoni tas-Siġra tal-Miliet. Miliet ma kontx inħobbu ma minna dik il-Christmas tree u sirt inħobbu ħafna l-fjuri minn dejjem inħobbhom jien. Allura meta ħriġna bl-idea jiena Jason u Ryan għattilhom guys, irid ikollna volum kbir ta' fjuri, però ma nafsa nagħmlu kif ħanwaħluhom daw sew xajna 10,000 zibtaj. Dan kollu se jwitti triq għal ġnien mill-isbaħ fi Pjazza San George minn 30 ta' April sal-10 ta' Mejju. F'dan il-festival se jkun hemm 100 siġra, 12 fjura u 45 arbuxell, kif spjega ċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe. Din is-sena attrazzjoni ewlenija wkoll se tkun illi se nibdew mid-daħla tal-Bib il-Belt u nibqgħu għaddejjin sa Pjazza Helsin quddiem il-Parlament. Hemmhekk se jkun hemm installazzjoni enormi fuq skala kbira daqs is-Siġra tal-Miliet li kellna ftit tax-xhur ilu. Il-konċert tal-20 tal-Maltin se jsir fi Pjazza San George fit-30 ta' Mejju. L-20 tal-Maltin jinkludi 20 kanzunetta kif ivvotati mill-vot tal-pubbliku is-sena l-oħra u jkopri 20 kanzunetta Maltija. Kollha klassiċi tal-perjodu bejn l-1975 u l-2005. Il-kanzunetti se jiġu interpretati live minn kantanti Maltin magħrufa, akkumpanjati minn orkestra bid-direzzjoni tal-Maestro Paula Bela. In-nies ħajħdu gost bil-konċert għax kif qed inti ma popolari, l-iktar kanzunetta popolari u se jkantaw magħna żgur u oħrajn li ħaġġib ħafna nostalġija. Il-Ministru għall-Kultura u Bonnici qal li dawn l-avvenimenti jsaħħu l-ħajja kulturali fil-Belt Valletta u jiċċelebraw il-wirt kulturali u mużikali Maltija. Qal li avvenimenti bħal dawn mhux biss ikompli jsebbħu l-Belt tal-Maltin iżda wkoll għat-turisti li jżuru l-kapitali.